Wara aktar minn 24 sija, il-lider tal-Labor Robert Abela għadu jaħrab milli jwieġeb għall-isfida li għamillu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech biex jippubblika r-rapport li kien ippreżentat lill-Kummissarju tat-Taxxa dwar il-valur tal-villa kbira li Abela xtara f'żona barra mill-iżvilupp fiż-Żejtun. Dan kif minkejja li ħallas 600,000 euro biex jixtri din il-villa, bil-permess li nħarġilha ġiet tiswa mill-anqas 2 miljun euro. Robert Abela, qiegħed nisfidak biex tippubblika ir-rapport li ġie ppreżentat lill-Kummissarju tat-Taxxi dwar il-valur ta' din il-proprjetà. Ħalli naraw minnu serial tax evader. Imissek tistħi. Min jitħaq l-aħħar, jitħaq l-aħjar. L-isfida ta' Bernard Grech waslet biex Abela jażel li jaħrab għal kollox mill-medja u mill-attivitajiet pubbliċi li Labor stess kien qed jirreklama. Fil-fatt attività li matula l-lider kellu jiltaqa' mal-anzjani fil-bini tal-General Workers Union kienet posposta mingħajr preavviż u minkejja li baqgħet sal-aħħar minuta irreklamata fis-sit elettroniku tal-Labor. Fil-fatt anzjani li marru għall-attività spiċċaw ħarġu ddiżappuntati mill-binja tal-Union, partikolarment għax stennew b'ħerqa li jitkellmu mal-lider laburista, iżda qalulhom li Abela kellu impenji oħrajn. Net News insab informat li fil-verità Abela ma attendix għall-attività mal-anzjani għax qalulu biex jevita attivitajiet pubbliċi fil-preżenza tal-ġurnalisti sempliċiment biex ikompli jaħrab milli jwieġeb dwar il-passat tiegħu. L-informazzjoni li għanna tajtu koll li l-sfida tal-kap tal-Partit Nazzjonalista ġabet li lider tal-Labor daru mal-ħajt. La darba mhux komdu jippubblika l-verità dwar id-dil li għamel biex tara l-villa kbira fiż-Żejtun. Għal daqstant u ġi gwidat biex għalissa jevita l-kollox milli ħabba twitċu mal-ġurnalisti u minflok jagħmel attivitajiet privati jew fejn il-ġurnalisti ma jkunux jistgħu jistaqsu. Dwar dan kollu, matul konferenza tal-ħabarijiet, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li hu inkwetanti kif Robert Abela jħoss li għalih il-liġi ma teżistix. Il-liġi qiegħda għalina, imma Robert Abela dawn il-liġijiet ma jeżistux u għalhekk nerġa' nisfidah biex jippubblika dawn id-dokumenti jekk effettivament għandu. Għax jekk m'għandux allura jfisser li hemm problemi oħrajn. Il-mod kif il-lider tal-Labor qed ikompli jaħrab milli jwieġeb qed iħasseb lil ħafna dwar l-inċertezza u d-djufija tiegħu quddiem l-isfidi li qed jiffaċċja l-pajjiż.